Għal-lecturer fl-Università u opinjonista Carmen Sammut hemm kunsens fost l-opinjoni pubblika dik li s-soluzzjoni għall-kriżi politika hija elezzjoni ġenerali. Illum jekk tħares lejn l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika, n-nies qed juru x'iridu. Naħseb li jridu jtemmu din l-ansjetà. F'intervista ma' One News Carmen Sammut tgħid li iktar mal-Prim Ministru jdum biex sejjaħ elezzjoni ġenerali iktar se ssir ħsara. Sammut taqbel ma' elezzjoni ġenerali bikrija. Bla dubju ta' xejn, hija ċara li ma jistax ikun inkomplu isna insappu lejn April tas-sena d-dieħla. U naħseb li din mhux tagħmel ħsara lill-politika stess imma anke lill-partit li qiegħed fil-gvern. Ħafna nies qegħdin jistaqsu s-segwa dan billi jibqa' sejjer sal-aħħar. Dwar kif il-kriżi politika qed taffettwa s-soċjetà, Carmen Sammut twieġeb hekk. Nies jinkwetaw irwieħhom illi jaraw gvern illi ma jistax imexxi parlament li ilu ma jiltaqa' sew mill-bidu tas-sena mhux qed jieħu deċiżjonijiet u li jibqa' hemmhekk. Tgħid li l-koalizzjoni li qed jingħati li saret tqajjem ħafna mistoqsijiet. Illum għandna din l-imsejħa koalizzjoni bejn il-gvern u wieħed mill-membri li kien membru tal-gvern il-Policino Orlando. Imma din koalizzjoni kemm ħadhom sakemm ħassarraf, jiġu hemm ħafna mistoqsijiet. Tisħaq li l-kriżi politika qed toħloq ukoll impatt fuq l-ekonomija tal-pajjiż. Morna għas-sajf minflok moħħna mistrieħ b'ħafna ansjetajiet. U l-ansjetajiet mhumiex biss fuq il-livell politiku. L-ansjetajiet fuq il-livell politiku huma importanti, imma huma wkoll ansjetajiet fuq l-impatt ta' din kriżi fuq l-ekonomija tal-pajjiż.